Il-ħolma ta' Hospice Malta ili tibni binja ġdida biex tgħin lill-pazjenti u qraba tagħhom li għandhom kundizzjoni partikolari u ma jistgħux joqogħdu weħidhom. Fil-fatt, Hospice qed tippjana li sas-sena d-dieħla dan il-proġett jitlesta. Il-proġett se jkun qed jiftaħ il-bibien tal-binja St. Michael Hospice biex jagħtu l-aħjar servizz b'xejn lin-numru ta' Maltin u Għawċin. Il-chairperson ta' Hospice Malta, Bernadette Bonici Kind, spjegatilna aħjar ix-xogħol li qed isir minn dan il-moviment u l-importanza ta' dan il-proġett il-ġdid. Ġiet l-ispazju, ġiet il-kumdità għal dawn in-nies biex toffrilhom is-servizzi. Ma sax ikun ibqgħu b'kamra waħda li tkun dejjem nbidlu għal bżonnijiet ta' dakinhar. Irid ikun hemm il-postijiet speċifikament attrezzati għal kull servizz li noffru. Dik ir-raġuni u anke wkoll se jkollna inpatient unit, jiġifieri se jkollna 16 kamra b'sodda kull wieħed, 16 sodda biex inkunu nistgħu nilqgħu pazjenti li jkollhom bżonn pereżempju management tal-kura in-house ikunu hemmhekk miflok id-dar. Iżda biex din il-ħolma ssir realtà, Hospice Malta qed titlob lill-pubbliku biex jgħin f'maratona ġbir ta' fondi li se ssir fis-26 ta' Ġunju. Maratona li se tixxandar fuq l-istazzjonijiet kollha lokali fosthom Net Television bejn nofsinhar u nofs il-lejl. Illum il-ġurnat dan il-moviment jgħin lil madwar 1300 persuna u l-qudiem se jkunu jistgħu jgħinu aktar minn 2000 persuna.